Fidejk Norman biex nagħlqu l-programm. Mela, Father Peter, profs, illum tkellimna fuq kollox u fl-aħħar mill-aħħar mistoqsija tiġi waħda. Inti taqbel illi f'Malta għandu jidħol id-divorzju? Jien naħseb illi f'dal waqt ikun estremament imprudenti illi wieħed jieħu dal-pass. Għaliex, għal żewġ raġunijiet, waħda nista' nimmaġina ċirkostanzi, pereżempju fejn ikun hawn tant koabitazzjoni u mhux żwieġ li allura l-soċjetà jkun aħjar, però wieħed irid jara jekk dawk in-nies humiex jikkoabitaw u kienu jiżżewġu kieku kien hemm id-divorzju. Probabilment fil-biċċa l-kbira tal-każi daw qegħdin jikkoabitaw għal raġunijiet li ntqalu hawnhekk li pereżempju jridu jisperimentaw jgħixu flimkien qabel jiżżewġu. U allura ftit ta' żmien qas ikollna bżonn divorzju għaliex? Dik hija t-tieni raġuni, ġifieri jiena naħseb li l-ewwel raġuni hija li d-divorzju jista' jkun li ma jkunx ir-rimedju s-soluzzjoni għal problemi ta' ħafna koabitazzjoni jew twal jitwildu barra miż-żwieġ. It-tieni raġuni hija di li jiena naħseb illi x'ġab l-isfaxxjar taż-żwieġ x'għamel tant diffiċli li jkun hawn żwieġ għal omru kollu kif għandu jkun iż-żwieġ meta jkun hemm impenn veru b'imħabba huwa s-soċjetà industrijali. Meta l-biċċa l-kbira tan-nies kienu bdi fil-bidja, kienu bdiewa, allura ir-raġel u l-mara kienu jaqsmu flimkien ix-xogħol, ix-xogħol fl-eliqi, ix-xogħol fid-djar, it-trobbija tal-uliet. Dan kollu sfaxxa għaliex meta bdiet ir-rivoluzzjoni industrijali bdew l-irġiel jaħdmu banda, in-nisa jaħdmu bandoħra. Infirdu, ġiet illi iż-żwieġ jgħix biss fuq il-pjaċir tal-esperjenza sessuali, fuq il-sapport emotiv li jagħtu lil-xulxin u dana mhuwiex biżejjed biex isostni r-rabta taż-żwieġ. Mallum għadna hekk mhux hekk? Eħe, però qegħdin probabbilment lejliet rivoluzzjoni oħra. Qegħdin fit-tmiem tar-rivoluzzjoni industrijali li hija r-rivoluzzjoni elettronika. Illum bil-computers, bl-internet, per eżempju, reġa' sar possibbli biex ħafna mix-xogħol isir id-dar. Reġa' sar possibbli illi jkun hemm kollaborazzjoni bejn ir-raġel u l-mara fl-oqsma kollha tal-ħajja. Li jistgħu jieħdu iktar responsabilità fit-trobbija tal-uliet illi fil-preżent it-taħditilhom minn idejhom kważi kompletament mill-istat. Allura jista' jkun li qegħdin lejliet bidla fis-soċjetà li se tirrendi il-ħajja taż-żwieġ għal omrok li hija l-bażi tal-familja mill-ġdid possibbli. Mill-ġdid mhix tant diffiċli daqs kemm kienet s'issa. Grazzi. Father Peter jista' jkolli se nkunu qed indaħlu d-divorzju lejliet rivoluzzjoni li forsi din is-soċjetà ma jkollix bdonni divorzju.